Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Lodu għattajba, eżis espressini. Good morning. Kif intom? Ara ħaj kaxkar il-lum. Buongiorno. Hello. Good morning, Agnes. Iqa. Alice. Għax ħan korrik. Korrik. Na nibdew, iwa, hi, għax. Uj, ikkalma. Oh, dadat kaxkir kollu. Ajma. Għax il-lum, tal-ġimma tkun kantata. Tlaqna. Ara l-lum. Ejja. Ejk, dal-għodu. Għax il-lum il-ġimma. Illum il-ġimma. Beda l-weekend. Unar ta' ġimma jibda l-weekend u aħna l-weekend nibdowh bit-vissima u pozittivita għaliex ikonna magħna lil Agnes u jkonna magħna sinjuri sinjuri lil Sebastian. U allura llum nintroduċu lil Sebastian fil-kċina tagħna. Għandna xi naqra hekk? Dejjem ħajġelu jisfen reġa'. Le le mhux tenġelu jisfen illum. Le, Sebastian. Ħares li naqra lejn il-kamera. Ara se nagħmlulek illum. Titħares dritt fil-kamera. Aha. Mhux merħba sabiħa? Eh? Mhux merħba sabiħa? Eh, x'taħseb? Bit-trumbetti u hekk? Eh? Taħseb post tagħmlilna. Sebastian, suppost ja ħasra. Meta tisma' l-fanfarra u hekk, qisek qed tidħol trijonf. U allura meta tkun qed tidħol trijonf, Sebastian erġa' ħares lejn il-kamera. Erġa' twinna. Se pass it-toqgħod ix-xejjer hekk, ara, hekk, ix-xejjer hekk, għatta parti, hekk. Ta' vera. Isma, illum hija l-ġurnata ta' San Patrizio. Saint Patrick's Day, jew kif jgħidu Saint Paddy's. Ukoll, ewa. Jiena qed tiġa' għamilt rimarka l-bieraħ. Is-sena l-oħra konna l-bisna. Ejwa, s-sena l-oħra konna l-bist bid-daqna jiena bil-kappell. Bil-fittixa fuq bukju għax ma rajtux. Konna l-bisna. Però ħankun onest. Jiena l-bist. Għax Paula kienet qatli biex nilbes, però ma nistax nifhem għalfejn iċċelebraw dik il-festa. Ma dik mhux tagħna. Onesta, mek. Ma ngħidlek. Imma la hija ċelebrazzjoni u nieħdu pjaċir, fejn nieħdu pjaċir. Aħna l-Maltin. Kull skuża biex niċċelebraw. Hekk edna l-bieraħ ma' nista. Qed tifhem. Imma onestament ma nistax nifhem l-iskop li niċċelebraw. Imma la xi ħaġa tajba. Don't question it. La xi ħaġa tajba. Tieħdu gost. Mela ħodu gost. Tidbisbu? Mela tbisbu, sowa tagħmlu. Ma jieħdu pjaċir u ma jweġġaħad. Eżatt, dik l-importanti. Imma se post il-bisna l-aħdar, pereżempju, illum. Ti għax metlix. Hekk se post. Għax metlix. Ħbieb, illum għandna magħna lil għax jekk dan idaħħaqna. Illum għandna magħna l-Agnes tifqana u mbagħad biex naqdu l-mija għandna magħna lil Marija Muscat la Barocca. U fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tiġa tellajna ritratt aħna hemmhekk jiena, Sebastian, Agnes u Marija hemm aħna. U Marija tiġa tinsab magħna fl-istudio dal-għodu u aħna tellajna ritratt. Napprezzaw li tibdew tagħmlulna likes, tiġa għandna likes, tibdew tagħmlulna il-kummenti, tiġa għandna l-kummenti wkoll. U tixxerjaw ukoll tagħmlu xxerdu dan ir-ritratt. Minn hawn ftit tal-ħin ieħor nibdew naqraw anke il-kummenti li qegħdin tibatulna intom l-espressini tagħna. Illum għandek Agnes's Corner number 12. Jisa, hej? 12, fu. Eeeh, tara. Agnes's Corner. Għaxet li inti qabel, tax, kiku t-fiskin, iwi, Agnes's Corner number 12. Number 12, ma Marija Muscat la Barocca. Ser ikonna ċans li anka naraw l-aħħar video klip mużikali tagħha dwar is-single Unbreakable, ser nitkellmu magħha insomma. Illum programm ieħor
Bil-personalità speċjali on a Friday. Nuħu pjaċir il-program tal-ġimma vera joġobnina. Jina ta' kol-jum joġobnita. Le, jina kol-jum. Anka mandej u kolli burdata ta' jtajin. Anka jina, anzi. Billi kuna dal-weekend. Jina bħala persuna iktar nipreferi it-tnejn mill-ġimma. Għax il-ġimma nkun ħafna iktar okkupat u għandi ħafna iktar affarijiet. It-tnejn moħħi kun iktar. Xorta nħobbu mandej. Imma l-ġimma hekk ikun l-personalità, ikun l-Sebastian. Ikun donnu iktar relax. Ikun iktar relax, nitqgħu iktar u allura meta nitqgħu nieħdu pjaċir iktar. Bib, ħanibdew mal-ogħol bir-riċetti bħalma nagħmlu dejjem lestu lapes u karta, jien ħammur fil-kxina ma' Sebastian, tajjeb, u inti murejt kelma u fuq espresso. Ma' Marija. Ma' Marija. Naqate mhux espresso kemm għandu ngħidlu. Ma Marija espresso mafruda, no? Sa' dittu għu l-affarija. Nati merħba, għax insejt. Lil Peter, għaxra ġamana! Għaxew! Hello! Għax kultant l-affarijiet toħodhom for granted. U taf ġaranna meta tiqgħod innejja for granted? Waqgħet. U aħna kellna l-Ġorġ inselmulu l-Ġorġ, imma l-Peter ili, issa rajtu dal-għodu għetlu bonġu għekku, ħadta for granted. Titturi li hu appreciated. Yeah, appreciated. We appreciate you. Bonġu Peter, nati merħba lil Chris fuq kamera numru 1, nati merħba lil Dillian fuq kamera numru 2, nati merħba lil Dylan fuq kamera numru 45. 45. U fuq is-samt għandna lil Bjorn Bonnet illum. Direzzjoni tal-Luisa Ġus u Gianluca Falzon, trasmissjoni ta' Rodrik Portelli. Ħbieb, nibdew bir-riċetti. Jiena bumper. Bumper. Għax dak Bonnet. Jiena bumper. U jina l-ħorn, pipipi, pipipi, tina r-riċetti, Gianluca, ħalli nitlu mal-lowel fil-kċina, l-lum r-riċetti tana, u ma' wkoll assoċjati ma' jum San Patrizio, ma' St. Patrick's Day, Iva. Għalix fil-fatt se nagħmlu r-riċetti b'ingredienti irlandiżi. U l-ewwel riċetta hija soppa tal-kabocċi u bacon irlandiż. U għandna 100 gramma bacon, 50 gramma patata, 150 ml stock tat-tiġiġa, arabali, ħwawar friski, melħ u bżar, żejt u buti għal-qali. Għax il-ġimgħa l-oħra ttakkajnieh u kritikajnieh kostruttivament illi l-butir u żejt ma jniżlux. U l-lum nizzilunna. Itnej li juma nizzilt l-lum. Good morning, ħamib tijaj. Bonġu. Jina t-niħu espresso, għamil l-ek espresso Peter? Ija, ġaħat. Proset. Ibda, ħabib, ħanibdow. Mela, ħanibdew mis-soppa. Marija, importanti tuqgħod attenta, ħatara x-seti kollej l-aħħar tal-programm, tajjeb. Għaliex Marija Muska tiġa tinsab magħna, niltaqgħu magħha minn hawn u ftit tal-ħin ieħor waqt espresso. Mela. Mela s-soppa li għamilt biex li rridu nibblendjaw u blendjajta minn qabel biex inġib il-blender hawn ħafna. Alright. Ara kemm jipprepara Sebastian ta'. Mela. Is-soppa taqbad il-ħaxix kollu. Tifri taqbad il-patata. Imbarra il-kabocċi. Mela, il-patata. Il-arabali u l-ħwawar. U l-ħwawar. U mela tew mu naqra basal ma ktibċ. Eta dejjem. Mela ħbib niżlu lu naqra tew mu naqra basal, tista? Basically qed tagħmel soppa tal-arabali. Ambaxxilna naqra xedha mollu jażejt. Għamilt soppa isa tal-arabali, għallejt kollox, u mbagħad iblendjajtu. U blendjajt issa jew daqsxejn butir u daqsxejn olive oil jew xejn. Il-kabocċi ma tfajċet. Il-kabocċi għadni ma tfajtomx. Li għamilt, pers li di preparajt qabel kelli fil-kċina fejn sajjar jien, kelli għandi stok tal-kabocċi, tfajt naqra stok tal-kabocċi. L-stok tal-kabocċi huwa l-ilma ta' meta naqli l-kabocċi u nitfawġu fih biex iġib il-toma. Issa, basically di ġviri għamilna dik il-ħaxix kollu blendi għajni, mbagħad naqbad borma taħraq. Inqattaw. Inqattaw il-kabocċi? Savoy cabbage di. Fimt, inqattaw il-kabocċi, jahraq da, suppos. Daqxej zejt. Għatit fal-kabocċi. Għatit fal-kabocċi. Issa di fija l-bacon u koll. Emmek għandi l-kabocċi li namen naqliħ naqra. Umbat ħani krispi ħġol l-forn. U mijaw ħan ziglu il-bacon diced. Għal-imbad dak ikun. Imqatta dadi. Imqatta dadi biex nispiċċa. Ma tfajtu skollu, ftit fajt. Tfajt ftit, għax ħana għallin għara mal-kabocċa jisu bħala seasoning. Fimt, jisu bħala seasoning, un bad dak ħan ibbejkja ħan għamlu krispi. Biex namlu fuq s-soppa. Biex namlu fuq s-soppa fuq, Fimt, s-soppa jisandek mero soup.
بالبيتشيت تالكابوتشي يسال الما اللي يخرج من هم هاني تفهميها وكل اللي تستطع عمل تتفرق شيء الما ميها وكل لسا تتفرق شيء الما ونتفهم بشتاتي دي كتومة تالكابوتشي u għekkanna il-soppa kompluta, sa jien għandi il-bacon imqatta dadi u għanħalli xie bacon sħiħu kol, għanik krispja, ġol fornis, sa dak later on. Mela, aktar tard għanamlu braised Irish beef ribeye. Ekku. Irish, eh? Kollox irlandiz illum. Bil-gravy tal- Stout beer, hija l-birra tradizjonali Irlandiza. Iva, patata mollija. Patata mollija. U karotti, karotti glazjati ġol butiru t-sokkor. Unbatna menom further on. Jina bħala starter fil-kas, Peter, nħu naqra soppa. Unbat bħala main course naqsmu naqra riba jina u inti. Tajjeb, flimkien mal-krum, mal-mistidna insomma li konna. Mela, għarribaj nisati għom l-ingredienti minn issa. Mela, ħana tu għom naqra l-ingredienti u koll, għarribaj. 250 gramma ribaj, zejt għal-qali, Karrotti mqatta dadi, karfus mqatta dadi, basal mqatta dadi, 100 ml stock tal-laħam u 200 ml Guinness. Zoġ patatit, zoġ karrotti, butir, sokkor, melħu bżar, uħwa għal-fiski. Nfakrukom dejjem illi il-riċetti aktar tard ikunu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, aktar tard nerġgħu nirrepetu għom ukoll, ta' ġifier jekk forsi dak li jkun ma laħaqx kitibhom. Għalix naf il-naġlu għom u mux dejjem forsi jkollkom iċ-ċans li tiktbu għom. Aktar tard matul il-ħin tal-programm jina nerġa' nersaq hawnhekk dejn il-ħabib tiegħi Sebexxin u inkun issa nerġa' nagħtikom l-ingredjenti wkoll. Tajjeb. Nista' nitkellem? Mela, mela, żgur nista' nitkellem. Olli subajk għal darba oħra ta' jekk jogħġbok. You can speak, Sebexxin. Thank you. Tell us. Mela, li ħa nagħmel għandi di li jisa t-soppa tal-qarabali, dal-kapoċi li lejt, daċċej bejka għan t-fawġo fija. Eħad t-faw fil-soppa. Issa li ħna għame għan nerġan għalli meta morru t-komplu għan wara. Nerġan għamil l-istess ħagġa bil-kapoċi u nikrispjom fil-forn biex namlu għafu għambat, għala garnix. Mela, di tradizjonali Irlandiza, fim? Issa, u kolli għandi xie patata, għammek ġandi patata blendijata, ma biex iġib dak il-rustiku, għan it-fala ftit patata li għallejt l-ewel sħiħa ġofija. Insellem l-dawk li kunu għedin seguna live fuq Facebook. Ħbieb aħna nkunu espresso live fuq 1HD. Espresso live fuq 1.com.mt una fil-li kuna t-seguna ħafna minn barra minn xtutna nsellem l-ħafna immigranti li segwu l-istazzjoni t-tana permess tal-live streaming fuq 1.com.mt u aħna u koll għanna l-pagġna tara ta' Facebook unkunu live u koll fuq Facebook nsellem l-Marjen Aġus għaltina Nice Program Jessica Kali għaltina Bonġu Zbih Issa ma nafx jekk għalija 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 Ma grazzi tal-kommenti tijak. Mela, sa ġo soppa t-fajt il-fresh time, wawa l-friski, u daqxajn tursim. Fimt, jintu daqxajn fil, il-tursim musa nil-ċop jaħfajn, jifimt. Ek, bieċiet, rustika. Ika l-Irlandiz huwa da tradizjonali bħal Malti u it's peasant food, fimt mux xejn elaborat sabiħ, fimt kollu xċanki u sabiħ. Mela, Sebexxin, ħan ikkonkludu hawnhekk għalissa ħan morru għall-ewwel messaġġ promozzjonali, però ħan itlob lil Peter u l-Ġalluka jdaħluni naqra fuq Facebook għaliex diġà hemm numru sabiħ ta' kummenti u nkunu nistgħu naqra. Ara, sabuna ritratt tas-sena l-oħra, Ignis. Sabuna, dak huwa ritratt tas-sena l-oħra, eh? Ġifri ta' jum San Patrizju. Tassena l-oħra, ra kien konna tinsew, eh? Mela, ħammorru fuq il-ritrat ta... Toċti, tħaqdilan, ta? ħammorru fuq il-ritrat ta din il-sena. Il-ritrat li tellajna l-lumek huwa grazzi l-direttur tana. Mela, Pamela Lija għaltina bonġu l-kom kolla. Magrit Boġelli għara kem għamlet inna farfet sabiħ, Peter. Vera sabiħ dak il-farfet. Bil-bandira Maltija għaltina bonġu l-kom kolla. Natasha Taljan għaltina bonġu ħi. Kemm intkom ħelwin, Bastian ħelu imma ta' qed tara hi. Lucy Camilleri, bonġu lilkom kollha u proset mistennikom. Antoinette Camilleri, bonġu wejn.
Paolo Bongras għalina Bonġu Wayne Agnes Sebastian Maria u l-kru kollu. Għol-ġunata t-tajba, Marjana Juz, Bonġu Wayne Agnes Maria Sebastian u t-tim kollu. Marija xreħa Bonġu Wayne u Agnes u Marija u Stefan. Sebastian, naħseb li t-tikteb, eħe. Josephine Patch għalina Bonġu Wayne u Marija xreħa għalina dak il-pupu bil-qalb. Jessica Kali, bonġu zbieħ, nixtieq ilkom tmiem il-ġimgħa mill-aqwa. Lilian Kamilleri, bonġu zbieħ. Grazzi tal-messaġġi li qegħdin tibatunna, aħna napprezzaw kull kumment li tgħaddunna. Mela ħamorru għall-ewwel messaġġ promozzjonali kompli wisslu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Hemmhekk isibu ritratt jiena Sebastian Maria u Agnes. U wara l-ewwel messaġġ promozzjonali flimkien Marita tal-Koninex jiena nilqa' miegħi bippjaċir lil Marija Muscat La Barocca. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejja għandi lil Rita u Law Rita ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar ħafna u ħafna offerti mingħand il-Koninex. Però l-ħin huwa limitat Rita. U allura aħjar naġlu. Ser nibdew mal-lok tapit kbir li għandna u x'vera qegħdin narawk proprju bħalissa ara xi ġmiel ta' tapit. Kenna ħafna feedback tajjeb fuq it-tapit li konna rejna. U issa ġibtilhom xaġa differenti. Mela ħanibqgħu fuq dan it-tapit. Ħanibqgħu fuq dan it-tapit mela. Mill-kuluri. Ġifieri tistgħu taraw il-varjetà tal-kuluri. Veru sabiħ dak it-tapit għall-prezz ta' 70 euros biss. 70 prezz huwa importanti. 70 euros biss. Hawnhekk għandi iktar twapet ara dan kemm hu fluffy tgħidu. Kemm hu fluffy ara wara. Piaċir tagħmilu. Iwa, iwa, iwa. B'disinni differenti. Eħe, hemm il-kuluri minnhom, ġifieri skont ma jkollok armat, inti tażel il-kulur ovvjament. Ekku, kif ngħidu dejjem hawnhekk aħna ma nkunux isorġibu kollox. Allura ngħidilkom għall-tapit ta' kwalità marru wiġru għandi Koninex jiftħu anke dak in-nofs standard tal-ħadd fil-għodu. Iva, eħe, mit-8 sa-sija. Eżatt, ġifieri l-ħadd jiftħu wkoll. Tista' tibdew ukoll. Dak għall-prezz ta' 20 euros biss. 20 euros biss? 20 euros biss. 20 euros biss. Però se tħanneħ ħalli nagħmlu iktar spazju. Nagħmlu iktar twapet jew? Iva, kif trid. Mela għandi hawnhekk. Għandna ħafna varjetà ta' twapet għal wara l-bibin ta' barra. Iva. Kollha prezzijiet verament tajbin, ara bil-welcome, pereżempju fuqhom. Araw xi ġmiel ta' twapet. Dawk il-mumma 8 euros. 8 euros, eħe. Araw xi ġmiel ta' twapet. Ħan neħħilek jiena rid orihom iktar, orihom iktar. Ara kemm. Dejjem morru għand il-Koninex li jinsabu triq il-Pitkali ħattar qed din taraw in-numru tat-telefon tistgħu iċemplu għal aktar informazzjoni. Tgħidulhom rajtu dan ir-riklamma wejn? Tajjeb u hemmhekk tistgħu takkwistaw aktar u aktar informazzjoni anke forsi dwar il-ħinijiet tal-ftuħ. Hawnhekk għandi ieħor ara naqra fluffy. Naqra fluffy hawnhekk. Mela, daw prezzijiet tajbin dejjem Rita, dejjem Koninex, dejjem ftakru. Issa għandi iktar twapet, ħanurhom iktar in-naħa l-oħra għaliex pruvajna nġibu ħafna u ħafna twapet għaliex naf illi mit-telespettaturi jħobbuhom ukoll u dejjem għal tapit ta' kwalità għażlu Koninex. Ħa naraw dan li ser jorina d-direttur ta' nara fuq l-iswed. Qabel issa semm il-kuluri, dak għall-prezz ta' 50 euros biss. Dak 50 euros biss. Issa jekk ninżlu taħt u għandna ieħor. Jekk nibqgħu niżlin taħt għandna ieħor fuq il-kannella. Sa 45 euros. Dak 45 euros biss. L-istess isibu l-kuluri. Tajjeb. Jiena provajt inħallat saqsejn il-kuluri, id-disin ġibthom l-istess imma biex torikom li hemm il-varjetà tal-kuluri. Mela, issa ħaniġu hawnhekk. Ħaniġu xi ħaġa. Din ħafna ma jafuwix. Kutra hija lightweight ħafna, ħafifa. Però din il-kutra ħanejdlek hija doppja. Għarek tagħmilha hekk, issa kemm hekk żewġ kutri iwaħlib ma' xulxin biex issaħħan ħafna. Għaxan ka tinqabat l-arja bejni, ta' dik is-saħħa nafna. Ekk, għaraw, tijek hija doppja. Dita f'kemija 35 euros biss. Signori, morru għant il-Koninex. Hemm ħafna diżinji sbieħ x'istgħu tixtru. Morru għant il-Koninex jien m'għandix dubju li ħajġu. Jaraw xi ħaġa li qegħdin jaraw propri bħalissa mbagħad jixtru xi ħaġa oħra wkoll. Persważa. Mela hawnhekk għandi oħra, tista' tintuża bħala trow, però hija kutra. L-istess għandha żewġ ċuċuħara. Għandek naħa mod u naħa kif qed tara fluffy ħafna. Ara kemm sabiħa. Għal-prezz ta' 25 euros. Di 25 euros. Issa ġibtinna wkoll għal dawk li jħossu l-bart hekk. Waħed għalik. Eħe. U l-oħra għalija. Għaddaħħal idi hekk. Daw taħt tiddaħħalhom. Dan huwa hot water bottle, ara ddaħħalhom hawn taħt, ara, hekk. Dan mhux hot water bottle li inti timla bil-misħun.
dan għandek hawnhekk. Ħanna, żommu li naqra hekk. Għamiltu wieħed hekk u l-ieħor hekk. Ovvjament aħna intukom l-adapter magħhom. Jifri daħal idejk hawn taħt. Tista' daħal idejk hemm taħt. Issa t-tina l-adapter, tajjeb, jifri biex din taqbad ma' din. Mela, taqbad hemmhekk biex tkun sejf. Ovvjament inti issaħnu qabdu mal-elettriku 50 minuti jisħon u jdum 8 sigħat tista' ngħidilkom fiċ-ċert għax jien għandi wieħed. Unamluħ fil-ħaxija u sa fil-ħodu jibqa sħun. Pero ta' saħħan idejk, un bat indaħluħ fil-sodda, jisaħħan inna sodda. U saħħan saqajk fil-sodda. Għandkom kuluri differenti, għax hawnhekk għandna dan u għandna dan. Eħe, xi kuluri differenti, dan huwa 15 euro biss. 15 euros biss, marru għand il-konemis. Tordna u tnejn, tordna u tnejn 25 euro. Ġifieri terġa' tifrankaw, ġifieri minn flok tnejn 30 euro, tiġik 25 euro. Eżatt. Tajb, un bat hemmhekk x'għandna. Hawnhekk għandi xi ħaġa interessanti, din hija magna tal-pressjoni. Ħafna nies ibatu bil-pressjoni. U importanti li apparti morru għand it-tabib jiċċekkjaw il-pressjoni regolarment id-dar. U dik torbota ma' jdejk u ma tagħmilha betri u inti tkun taf il-pressjoni fi x'inhi biex tista' tirregola anke d-dieta. Kull 125 euro. Eżatt. Rita jiena nixtieq nirringrazzjak talli ġejta hawnhekk bħalma ngħid dejjem ma jkollniex iċ-ċans il-nuru kollox, però importanti li bqgħu dejjem issegwu x'aħna jkollna messaġġi promozzjonali differenti. Morru għand Rita, l-istaff tagħhom ħajnukom żgur, Konimex, truq il-pitkali ħattar jiftħu anke l-ħadd fil-ħodu. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size dorsi l-Alizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. In-numru tal-SMS kif rajtu importanti ħafna li x'ħafna jiktbulna proset tal-programm. Grazzi tal-programm, jew jibgħatulna bonġu pereżempju, napprezzaw ħafna, però inkludu simkom u kunjomkom. Għaliex kif rajtu f'dan il-filmat, meta tikbunna simkom u kunjomkom għandkom iċ-ċans li jitla il-numru tal-SMS, il-numru tal-mobile tagħkom u aħna nċemplu l-kom lura biċ-ċans li terbħu saqqu u żewġ imħadet valur ta' 1225 euro grazzi għal Wellbeing Bedding. Napprezzaw kull messaġġ li tibatulna. Bonġu lil Marija! Bonġu! Kif inti? Tajba ħafna x'ġejtaw. U mela, inti mhux l-ewwel darba li ġejt f'Espress ukoll ġejt darba oħra meta Għasib għet introduċċejt. Le, għet għamilt Eternity. Meta eżatt. Sena l-oħra. L-ewel song, l-ewel single. Eżatt, eżatt, eżatt. Ma f'dan il-studio ġejt. Eżgur. Dan il-studio. U ma kont ġejt darb'oħra meta konna nagħmlu kienu Paula fl-studio. Mela, mela, xi darbtejn naħseb. U mela. Kif inti Marija? Tajba ta' ħafna. Illum imma naqra differenti, illum għandna intervista miegħek. Differ illum il-missidna prinċipali tagħna. Thank you. Unbat għandek, unbat għandek Agnes Skone. Ej, maħna raw biex ħirġa. Jibba kulx nafsess, tistaqsik dik inħalli f'idejha. Sajjeb li ngħidilha biss ngħidilha twaqqani x'aċċajt mal-mistiedna. Looking forward, għax inħobba ħafna u nsegwiha, eh? Naf, naf. Ma nafx minn fejn iġġibhom, jiġifieri. Vera, vera, u ħafna telespettaturi jkunu qed jistennewha. Tid nibdew. Jiena dejjem narak bid-bissima, hekk sewwa u hekk xiera, tajjeb dejjem pożittiva. Tant li darba inti f'intervista kont qed infittex naqra fuqek kienu intervista u kuwet li kienu jkollok tkun ministru, tixtieq tkun ministru tal-ferħ. Iva, vera. Vera. Dan ma jfissirx li ma jkollokx il-mumenti diffiċli tiegħek bħal kull persuna, ġifieri għax in-nies forsi jgħidu imma din kif dejjem pożittiva, kif dejjem titħaq. Diffiċli biex tkun pożittiva ta' kuljum, ejdinna naqra hekk il-sfida. Le, ita sfida, ita sfida. Speċjalment inti tifhimni wejn għax taħdem fit-televiżjoni, tittaffaċċja n-nies kuljum. Meta nkun qed nagħmel xogħli fl-aħbarijiet ma nistax jiġifieri nadatta ċ-ċirkostanza. Però jien dejjem ngħid u tfalna li milhom tiegħi jiġifieri biex idefsuha f'rashom. Li il-ħajja ngħidlhom ġiet mur l-iskola u ħadd iġik ġurnata qiebsa. Daqqa jgħidlek xi ħadd kumment, daqqa forsi mat-teacher ma qbilx, daqqa xi ħaġa da ma jistax ikun kollox plain sailing u ma tistax il-mammi tkun hemm biex tiddefendik il-ħin kollu. Allura jiena ngħidilhom, ismani, fil-ħodu għajt isma' li hum ħadd tkun ġurnata tajba.
jien dik nemmen ħafna ewwej, jiena pereżempju tistaqsini kif int, jien dejjem ħanejlek tajba. Ngħidlek tajba anke jekk m'inhix, għax jekk ħa toqgħod tgħid kemm qed inħossni ħażin, se tattira n-negattività. Jien ta' filgħodu nemmen ħafna biha. Fil-fatt aħna għalhekk filgħodu kemm jista' jkun ippruvaw nitbismu. Eżatt. U inħeġġu lin-nies biex jitbismu. Għax dik nemmen għax jekk inti tibda l-ġurnata tiġà fuq nota ħażina, ejt li ħatkarkar matul. Għalhekk ħara tippari żgħira mela jien forsi jaħdem għal ħoqol oħrajn. Meta jkolli xi mument ħżiena ħafna. U isek ma jkollok xabtit ummi sodda, ma jkollok xabtit tmur għax-xogħol u tkompli bl-affarijiet tiegħek. Jien xi ħaġa li taħdem ħafna, pereżempju jiena kont naħdem il-wan sewwa. U jiena kont il-kwartieri niftakar. Taf lil-lift kollu mera kien. U niftakar darba interessanti kienet kelli ġurnata jibsa, ġrat li xi ħaġa fil-familja, ġifieri, niftakar il-mami kien tat-tak tal-qalb l-ewwel wieħed u ovvjament kont imkissra qed tifhem. Imma niftakar mort quddim il-lift. U għad ejja Marija llum ħajkollok ġurnata tajba. Issa għamel kuraġas li għax jekk ma jkollok il-ħati. Jekk titkellem jekk innifsi. Ngħidha jien li l-nifsi, għax ħafna mid-drabi ħed tkun f'sitwazzjonijiet waħdek. Aw ħafna nies is-sitwazzjoni tkun li tkun waħdek għal ħafna ħin. Mela għajda li lek innifsek u jiena taħdem fuq jiġifieri vera. Nu pjaċi li għattejta Marija għax u di bis-serjetà ġifieri bħalissa jkun hemm ħafna nies waħidhom se jgħidu dal-programm. Jiena nirċievi numru kbir ta' messaġġi u telefonati, hemm telespettatriċi partikolari ċempilli darba fix-xahar li tgħidlek kemm tieħu pjaċir li nagħmlu la kumpanija. U tiskanta, ġifieri hemm kummenti li tgħidhom lilek innifsek jew lilek kuraġġ. Iwa, għax ħallek ma jkunx hemm ħadd, tgħidint lilek innifsek u mbagħad tiskanta ta' li meta tagħmel dak il-kuraġġ isek tattira hija xjenza, inti qed tattira l-affarijiet. Positivi lejk. U tħossok aħjar. Anke f'xogħolok inti taħdem bħala ġurnalista, tagħżel li fejn tista' tagħmel stejjer umani. Issa jiena ngħidlek tispeċjalizza f'dawn l-istejjer. Inħoss li meta jkollok storja umana, inħoss li vera tkun ħarġet minn qalbek. U fejn jista' jkun anke jekk ikun hemm storja negattiva, ġifieri jekk tara r-rapportaġġi u l-istejjer tiegħek fl-aħbarijiet, is-servizzi li tagħmel inti, jekk ikun hemm storja forsi negattiva, qed li fl-aħħar xorta tispiċċa b'dik it-toma pożittiva. Għaliex għal qalbek dawn l-istejjer. Ħafna. Jiena nfittixhom nagħmilhom biskop għaliex in-nies jekk ħajraw biss dak li jiġri matul il-ġurnata. Fej sfortunatament jiġru ħafna inċidenti pereżempju, affarijiet li mhumiex żbieħ. Jew inkella ġlied, battalji, jien naf affarijiet li nara aktar l-aħbarijiet ta' barra qatt ma nara aħbar pożittiva, għax ħlif ġlied, ħlif gwerel. Allura jiena ngħid, jekk dak il-ħin tal-aħbarijiet huwa laqwa nies, laqwa ħin fejn in-nies ħajinġabru. Hija madoffi ma rridx intihom toma pożittiva xi ħaġa biex inti kkuraġġ. Allura jiena nieħu pjaċir nitkellem ma' nies li jkunu forsi għaddej minn żminijiet ibsin. Però mbagħad tiskanta li fihom issib ukoll ħafna pożittività biex nagħmluhom kuraġġ lilhom u minn għaddej minn sitwazzjonijiet simili. Jiena dik xi ħaġa li tini valura l-ħajti. Marija lil inmixxol, int minn Birkirkar, ekku. U twilet fit-19 ta' Awwissu. Iva. Qed ngħid tajjeb. Erba' tiegħu wara Santa Marija. Ekku. Għalhekk Marija? Iva. Alright, imma mbagħad niftakar il-mami kontattilha aħja rażilt li isem ieħor għax fil-klassi kien hemm xi ħamsa Marija. Allura Marija jkun huma ħamsa niftakar. Għax isem komuni. U mbagħad biex inkompli naxxaqa. Però jiena mhux għax inti, jiena għandi l-mama tiegħi jisimha Marija. Jiena għalija Marija huwa l-iktar isem sabiħ sabiħ. Sabiħ, le sabiħ. Jiġifieri issa jgħux għall-Madonna, jekk imma Marija. Naf, imma niftakar imbagħad fis-sekondarji kien hemm waħda Marija Muscat biex kompli taxxaq. Allura konna ma insomma. Jiġifieri vera l-Santa Marija nsemmi. Iva l-Santa Marija. Ħa nibqgħu naqra lil inmixxol. X'tagħmel Marija? Nassumi jiġifieri aħna nafuk fix-xena pubblika bħala ġurnalista, bħala kantanta. Fil-ħajja normali tiegħek, jekk x'tagħmel, jiġifieri. Le, jiġifieri orra, nsum li taddi ħafna ħin mat-tfal. Ma qiegħda tkun off day, pereżempju, jiena għandek xi passatempi, jiġifieri xi ħaġa li forsi ma nafux. Ħa niżvela xi ħaġa li qatt matta fil-pubbliku di. Alright. Hija taddaħ, imma taddaħ u mhijiex fis-sens hija xi ħaġa li hija silly ngħidilha jien. Xi ħaġa li tirrilassani jien. Jien pereżempju meta nkun off, innaddaf nixtri mara tad-dar. Jiġifieri mara tal-familja nsajjar da. Imma rrid nofsija għalija. U dik in-nofsija taf x'nagħmel?
Nintafa fuq il-sofan, intella il-recliner, ikolli xi ħaġa biex innaqqar u nara teleshopping. Teleshopping. U nara teleshopping. Ma nistax nispjegalek għala jirrilassani ħafna. Warajna jkun hemm ġieli xi kwarta jew nofs. Għax fittex. Imma jgħidu. Forsi sibek komda tistri wkoll jiena. Hija mod li jiena hija xi ħaġa anke tax-xogħol dan jgħidilhom ma nistax nifhimgħu. Nirrilassa. Ħafna ta' ġifieri. Interessanti, Edi. Nara t-telesopi. Isma, milu skont qed tara film. Ġifieri ma nafx jekk tirrilassax meta tkun qed tara xi film. U ktibt fuq Facebook, ħanorik naqra din il-post illi ktibt fuq Facebook. Nara l-film eċċezzjonali Lion u nibki. Mhux biss għax il-film idaħlek fuq qoxortok, imma xi hija realtà ta' miljuni ta' tfal li huma mitlufa. Is-sofferenzi li għaddu sa minn ġu f'omhom u kemm hawn min ibatim qal biex jiekol kisra ħobs. Hija realtà u bkejt għax hawn ħafna min ibati fis-skiet fil-waqt li aħna naraw il-films dwar. Tajda, bidmuħ fajnejja ġibni għax. Dak il-film. Aħna naraw il-films dwarhom. Jiena dak il-film qalu li ħafna nies isu jinnementaw ma xejn ma jiġi għal xejn. Kelli xi erba' kulħadd jgħid jarah lajn. Huwa tissa mela tinsib il-ħin u naraħ waħdi mingħajr it-tfal ħalli jekk ikollu xi xena li mhix adattata x ma nkunx ċerta x'fih. U qatt taraħ? U qatt naraħ waħdi. U rrealizzajt li inti tara film ma fil-verità ra kemm hawn tfal għax dak huwa based on a true story. Il-fatt li hija storja vera, ta' ħafna tfal oħra bħalu. U dak il-ħin, il-ħin kollu nibki bis-serjetà u bdejt ngħid ara naqra, jien għandi fejn ngħix, għandi fejn poġġi, għandi fejn u dat povru tifel m'għandux fejn imur. Is-sofferenza kbira li għadda minn anke mentali, għaddu minn ħafna problemi mentali dat tfal għax ara kemm ikunu raw. U hekk tad-dinja storja li anke hawn tfal f'pajjiżna li huma hekk tfal ta' migranti li jkunu vjaġġaw bil-baħar ara xraw, jiġifieri dak il-ħin qatt mela jien qatt nara l-film. Però hija xi ħaġa reali u dak il-ħin l-unika ħaġa li għamilt qatt jien fejn nista' ngħin anke bistejjer jew da u tlabt ħafna lihom, onestament. Ħanibqgħu naqra fuq it-tfal. Un ġon ġi tfal mal-pożittività tiegħek. Inti Ek, impenjajt ruħek fuq proġett jismu Bravissimi. Iva. Itmorru fiskejjel u xek. U xerdu l-pozittivita. Iva. Kif nmiexi dan il-proġett? Għax is-singlu naqra. Mela, dana jiena bdejtu minn dokon naħdem mal-President. Konna nġibu tfal fil-palazz mill-iskejjel ta' skola sajf. Imma mbagħad dejjem il-ħolma tiegħi kienet li jien immur għand it-tfal mhux huma jiġu għandi. U inaqat ma tim ta' nies, Ryan Josmar, u xi darba nixtieq tiġi ftit magħna, verna hu pjaċejna fli kollok espresso. Eħas filgħodu tazzu. Imma irdu sibu xi darba forsi bidja. U aħna nduru l-iskejjel, ninqasmu fi klassijiet, oħra Josette Borch hija wkoll magħna, hija assistant head ġo skola, u ma nagħmlu xejn kbir ta'. Ma nagħmlu xejn kbir. Naddu messaġġi pożittivi, pereżempju, ħanajdlek x'nagħmel jiena. Jiena ngħidilhom il-laħwa tfal. Kemm intom żbieħ, dak kif jista' jkun kollha żbieħ u tara. It-tbissima ta' tfal. U mill-ewwel ninduna min huma dawk it-tfal li mhux qed forsi qatt ma semgħu għadi li huma daqshekk żbieħ. U kuku ta' fil-ferħ, il-ferħ ta' tfal. Din inizjattiva brillanti ħafna. Jiena fil-fatt nixtieq ningrazzja l-Ministru tal-Edukazzjoni Evaris Bartolo li ma l-ewwel kif mort biha appoġġ totali. Idea brillanti. U vera issa ovvjament aħna tim volontarju nagħmluha fil-ħin off tagħna, però kull fejn morna s'issa dejjem sibna kooperazzjoni kbira mill-iskejjel u l-ferħ ta' tfal hi. Mbagħad nagħmlu song u nnaqgħuhom kollha fil-bitħa u jien noqgħod nikkummedja biex nikkummedja l-ewwel nieħor ġifieri noqgħod naqbeż u nola. Imma nagħmlu ċirku nduru dawra durella u nagħżlu song pożittiva. Pereżempju bħalissa qed nużaw is-song ta' Zootopia, Try Everything ta' Shakira sabiħa ħafna għandha messaġġi. Efe, ma nagħmlu xejn kbir wejn, ġifieri. Ma inizjattiva ħafna. Huma messaġġi sempliċi bit-tama li niżraw il-pożittività u anke t-teachers jgħidulna jew għax anke aħna għandna bżonn il-pożittività kulħadd irida. Ħandur naqra fuq il-karriera tal-kanz tiegħek. Inti ħriġ diversi kanzonetti, għamilt diversi kunċerti kemm f'Malta, fi Brussell, fl-Istati Uniti, jekk minn Sejn żball u xejn. Il-kant huwa
zvok mill-karriera ġurnalistika tiegħek, Marija? Ħanajdlek, jien dej il-kant dem ħadtu bis-serjetà. Jew il-kant jew il-ġurnalizmu? Le, ġewwel ġil-kant, għax jien bdejt minn hawnhekk, minn dawn il-bini, minn din l-art. Bl-iljeli mediterrani. Grazzi l-Rea Zoppardi, ġifiri jena l-rej nafulu ħafna. Niftakar konġejt mal-ġenituri tiegħi u vera tani support enormi, kont għadni kelli 16 biss. U bdejt bl-iljeli mediterrani. Ġifiri il-kanġi l-ewwel. Il-kanġi l-ewwel. U żvok imma mill-linja ġurnalistika tiegħek illum il-ġurnalista. Ħanajdlek kara, jiena ngħidlek, bil-kant ma ngħix jiena, ġifieri bil-kant ma jtinix ikoll. Jiena ngħix bil-ġurnalizmu. Dik huwa x-xogħol tiegħek. Ġifieri kieku stajt nirnex xi barra ma ġratx, ġifieri u ma kienx possibbli li ssir ukoll għax inti tikollok ċertu finanzi u backup finanzjarju li ma kellix għax jien ġej minn familja ta' ħaddiema. Imma jien fil-ħolma tiegħek. Però għallum ħana dis-sena nagħlaq 40, però ma taqtajx qalbi, ġifieri xorta nixtieq li xi darba jkolli kanzunetta li tirnexxi. Issa nibqa' nipprova. Dall-aħħar ħriġ il-kanzunetta Unbreakable. Issa jien onestament nipjaċir li qiegħda hawnhekk kullum apparti fuq Unbreakable qed nitkellmu hekk miegħek ġifieri bħala l-mistiedna speċjali tagħna, mort fuq diversi programmi, ġifieri bla dubju ta' xejn it-telespettaturi żgurraw rawk xi programm jew ieħor titkellem dwar din il-kanzunetta. Rawk s'issa tħallt il-biraħ xi 106,000 dan il-video u ħa naraw illum ukoll. Però din kienet kanzunetta li inti sottomottejt għal Malta Eurovision Song Contest. Deħat ma saqsijeli. Għalhekk, jiena rajt ħafna tkellmis. Ħalli ma saqsik bħal ma saqsok ħafna programmi. Iva, din kienet kanzunetta. Jien, kont saqsejt niftakar u jma tlek xejn niftakar għax m'kontx għadni naf x'ħa nagħmel. Jien qatt ma dħalt fil-Malta Eurovision. Ma nafx għalfejn inħoss niskom dan ikkompeta x'jiena nemmen li l-kant u kull vuċi tittiġi apprezzata u ġifieri insomma għandi ideat tiegħi. Però kelli naqra pressure minn ta' madwar fostu moħti pereżempju Lara ħbieb u ejja prova qed tifhem. U ħdimna din il-kanzunetta jiena Siprienu l-Muxu u tfajnija. Għaddiet ma l-aħħar 60, ġifieri xorta kont kontenta ħafna. Ma ddiċċa l-finali. Però ħan nimxu naqra pass għax forsi inti ritornajt lura fix-xena tal-kant ftit ta' xurilu. U għamilt ħoss, ġifieri nistgħu ngħidu li l-video klip mużikali tiegħek kien xteret mal-erba' tirjeħa tas-siti soċjali fuq diversi programmi. U naħseb minn hemmhekk bdiet anke n-nies. Isma' Marija jitfa' kanzunetta għal-Eurovision. U fil-fatt fuq dis-song ukoll ħasbu li ovvja speċi dak mhux ħajot isegwi kollox. Però jiena qatt jekk ma tgħaddix u mbagħad diġà kien il-pjan ġifieri. Fil-fatt għalhekk staqsejtek hekk jiena mhux biex nikxek li sottomottejta u ma ddiet. Imma inti ktibt fuq Facebook qed jiena nwiet li l-kanzunetta tiegħi noħroġa xorta bħala single. Ħafna kantanti jżomu jew jerġgħu jitfgħu s-sena d-dieħla, jew ma tinstema' vera ġifieri jew kantanti. Għax nemmen fiha li rrid noħroġ. Ġifieri jiena naf kanzunetti jew kantanti li jkunu tefgħu l-applikazzjoni ma jkunux għadu u din il-kanzunetta tintilef ma tinstema' inti ddeċidejt li toħroġha għal pubbliku. Għax jien fil-verità għalkemm għax jiena saqsew ilhom jistaqsew il-snin twal. Għax ma tippruvax, għax ma toħroġ. Ngħidlhom le jiena nkun qed nikdem hekk ngħidlek jiena nixtieq xi darba nirrappreżenta lil Malta, però inħoss jista' jkun li mhijiex parti mid-destin tiegħi. Imma inti hemm fil-kanzunetta? Ma jfissirx li għax ma tgħaddix għal-finali jfisser li hija kanzunetta ħażina. Tant hija tajba li għamilt video klip mużikali s'issa raħ 106,000. U aħna ħana rawk ukoll. Tajjeb. Unbreakable, il-kantanta La Barocca din hija l-aħħar single tagħha. The worst thing about betrayal is it never comes from enemies. Now it's time for survival. We're just looking for the remedy. Don't break me down. Don't get too close to me. Don't break me down. Close enough to hurt me. Don't break me down. I don't have the energy. Don't break me down. Listen, can you hear me? Why did you deny me?
Next smajna Unbreakable la barokka, Roset. Għalmenu tajna ċans ukoll illi dan il-videoklip mużikali jinxxeret ukoll fuq diversi stazzjonijiet u aħna nawguraw lek għal din il-kanzunetta. Marija għandek ħafna iktar mistoqsijiet. Peter teġed jgħid li qegħdin overrunning. Okej. Nittamal il-laħ u kollox, mela ħammaru għal birthday, tajjeb int ħadibqa' magħna. Thank you. Tajjeb, mela ħammaru biex nawguraw happy birthday lil dawk li huma parti mill-fan club ta' dan l-istazzjon ngħidu l-birthday tal-lum u ta' għada. Min qalbna happy birthday lil dawk li għandhom il-birthday illum Michele Catania minn Taslima, Josephine Vella minn Ħalqormi, Liam Briffa minn Birkri Kara, Stephen Mikallef minn Ħamrun, Antoine Xikluna minn Żurrieq, Carmen Magri minn Ħażżabbar, Mary Mamo minn San Paul il-Baħar, Dolores Pizzani minn Birżebbuġa, Carmen Merċiqa minn San Juan, Rasin Zammit minn Żurrieq u Catherine Despot minn Birżebbuġa. Il-fwiħa llum grazzi għal Poland Water saħna ser nagħtuha lil Stephen Mikallef minn Ħamrun u l-kejk tal-birthday imur Antoine Xikluna minn Żurrieq. Għada, il-sibt 18 ta' marzu, happy birthday lil-Polinx Kembri mill-Vgura, Josien Kaskun mill-Stġiwi, Maria Portelli mill-Isla, Bartolomew Zammit mill-Gargur, Jessie Xwieb minn Birżebbuġa, Giorgina Sammut minn Ħalqormi. Il-fwiħa għada terbħu Polinx Kembri, il-kejk għada terbħu Josien Kaskun. Minn qalbna, happy birthday lil-dawn it-telespettaturi tagħna u grazzi nintom parti mill-fan club ta' dan l-istazzjon. Ħammorru għal ftit riklami ħbiebhom mbagħad nidħlu fil-kċina naraw Sebastian fi x'matan. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjel lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, king kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi-prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempelissa l-CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Joseph Brincat Limited. The company with 85 years of dedication to the hairdressing industry in Malta and Gozo. Supported by the finest professional hair brands in the world. TCTC tali mill-esperti, korsijiet tal-ICDL, ICDL Advanced, Computerized Accounts u korsijiet tal-tfal tal-robotics tas-sajf li ġej. Testijiet tal-ICDL kuljum u opportunitajiet ta' tagħlim individwali ġewwa Naxxar, Raħal Ġdid u Għawdex. TCTC hija skola akkreditata mill-NCFHE u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ICDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddafhom waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence Upholstery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence Upholstery. Tużax deterġenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence Upholstery, garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511.
The Resin and Membrane Center, when quality matters. Forsi taf pajjiżi l-Madagaskar mill-films, imma forsi li ma tafx uli. 50% minna ma nix aċċessa l-Manadif u tajjeb għax-xorb. 80% minna ma nistax ikun ħarsin ċirru għażatna. Dan ifisser li kull sena aktar minn 4,000 tifel u tifla panna qed imutu minn mard li jista' jitfejjaq bad-dijarea. Isma l-karba ta' dawn it-tfal u ħafna oħrajn madwar id-dinja. Maratona b'riżq il-familji u it-tfal fil-missjoni nhar is-Sibt 18 ta' Marzu. Programm varjat għal kulħadd mill-Valletta Waterfront. Ibat SMS bismek uħol jomok fuq 50615013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirbassa u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem, ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela, nidħlu lura fil-kċina malaj qabel immorru għal Agnes's Corner. Naf li ħafna telespettaturi jkunu qegħdin jistennewha. Hemm darba tqajt ma' xi darba insomma ftit tal-jemilu tqajt ma' xi ħadd. Għalli għalfejn tgħidha corner. Qed lu x'dik Agnes Secreti ta' mhux corner. Corner. Kona. Mhux hekk. U għandna li. Corner. Kona. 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 Mhux corner. Corner. Corner Ingliż bil-Malti. Corner. Corner. All right, Agnes, Agnes Corner. Mela. Anna Kona nejdu. Kona. Kona. Kale, kinti tħobbu l-Inglis, jirbi. Kona. Isma, fiex ma sal, tej. Mela, soppa l-esta. Soppa l-esta. Ma tista tmur illu, morre. Tista kemm nferra wahna, jirbi. Soppa l-esta. Il-bacon. Tista tmur. Il-bacon krispjat l-estu kosa. Kemm namlu fuq, għalli kemm fiex tmur inkun nafxer id-namel. Il-kabocċi. Steam jajnijom, sweat jajnijom, insomma, għedin ġo trej, buti, thyme, salt, pepper, u għal ġo l-forn, kull ma jendu. Simo, salt, tata, palkona. Ma ċinti t-fajt jirġo għal tessu. Salt, tata. Għan ispiegaw naqra il-ribaj, xma spiegajni lu xejn. Il-ribaj, taqliħ sew, li t-siljaħ sew, t-krispjaħ. Nitfaw il-ħaxix kollu fl-imkien, ma miltux onera xieħu satajaw nof sklezzja tek jissajar bil-mod, slow cooking. Taka li St. Patrick's Irish food is peasant food, fim kollox bil-mod u għek kollox. Ma da preparajtu għabel. Għazatti, tfajt il- Livrinni siddar. Rridu jaxbulu naqra, eh? Jek ħajamnu bitxa. Borma tajba, borma tajba f'nof senar il-nanna tijaj dijem kienet tibda fid-disa. Għazat. Dejja. Ġifieri good food takes time. Ekk huwa. Il-ħaxix taqlih mbagħad l-ewwel taqli r-ribaj tagħmilhom apparti. Mbagħad taqli l-ħaxix titfa' r-ribaj, titfa' l-beef stock u titfa' l-istawt u tħallih jirriduċja. Issa dajja tfistat li n-neħil aħħa mhu nirridjusjah biex inġibu gravy. Okej. Ola ħanagħmel jekk it-taġen jaħraq. Sieħ bi nista' nkun naf ħalli xiflek naqra sigret għandek kaxxa u taħt. Eh. Di kienet hemm. U ressaqtilek għaw biex ma tiġiġ saqajja. Nissa nerġa ressaqilek. Nissa, ma nerġa nitfa kollu ġofija biex ma jiġiġ. Tefaq li raġawrek fil-nofs. U kun sena għafejte. Issa jira kon tiġa ressaqtillu la, u sterġa jtsibtawni. Issa jow għattaħdem xie xaħġa jint. Mela. Għamiltilek għaw. Jek trid gara, gara law. Issa, għazzawx minu, taħammu għalek. Għaxxar ta' malaj? Preparaw li l-fanfarre, ġaw. Għaniħdu kloza. Inqattaw għan n-engil. Ek. Dak għal-kontorn. Għal-kontorn.
Għannek għandak il-karrotti għatamil il-patata. Il-patata mollija għallejta waqt il-kontu għem u t-fajta naqra butir me l-ħobżar, sa t-ma naqra tursin u koll. Naqra ġennin tul kris. Easy, easy. Għannek għand il-karrotti maqtuħ lest. Ija. Daqxej zejt. Daqxej zejt, zommu għek għal-kamera. Tinsix li għed fuq television. Mux fil-kċina tijak. Alright. Somma tan ċeħra. Għanara. Għadit fa' l-karotti. Yes! Għadġat tijak. Yes! Yes! Nitfawlu l-butil. Naqra butil. Eħe. Mela. U t-sokkor. U t-sokkor. Jasok saħħa ġoħra. Melħu bżar. Melħu bżar. Tina l-fanfarra sur direttur. Il-fanfarra. Close up. Araħ, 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 araħ. Tittija, eh? Il-fanfarra, tina naqra sound il-fanfarra. Għalli permessa il-fanfarra. Umbat il-kok ta' Taslima. Jintroduċinna. Agnes Corner. Bistil tijaw, kone. Alright? Kona. Tina naqra sound, taw ġow. Mela. Ismaħħa bil-fanfar. Issa, kif tittamel? Titi xejjer? Għaxxej l-udjenzi? Ek? Ma titwila dil-fanfar. Iva, ek, għaxxej għabbal publiku. Għabbal publiku. Tittilom mill-ewel, mux ġeja bil-mot. Dejja wicċek il-fuq u xejjer l-udjenza. Ek. Alright? Ħares lej il-publiku, ħares lej il-publiku. Ek. Ek, tlaqda, tlaqda, bitnabar, bitnabar. Signori, wasal, mela. Agnes Corner! Proset. Ġajsjak issa. Welcome għal Agnes Corner number 12 u l-lum għanna maħna il-Marija il-Barokka. Kif jint, ma? Tajba ħafna, ta' dejjem xtaqt niltaqgħu miegħek, kbir. Anka jint, ta'. Iwa, fans tiegħek. Fans. Il-Marija ma tkunx air conditioner, ma insomma. Għax il-fannijiet tista' antiki. Vera, imma xorta tagħna hekk imma nifanzijak mhux fans tgħidilha. Okej. All right, okej, issa fimti. Mela Marija, apparti li ġurnalista bravissima. Kantanta per eċċellenza. Mela per eċċellenza. Mami ta' dix titfal inti two girls. Alicia u Alaja. U nixtieq ngħidilhom hello. Thank you. Hello, Alicia u Alaja, ta'? Isma, int mhux vera Barokka kuljomok immaw. Le, dak huwa stage name. Għax taf kemm ikkonfondejt jien? Għaliex? Għax dik tħalt fuq il-Google. U ktibt Barokka. U taf xi tfisser Barokka? Xi ħadd li jittant għan-nies fuq l-internet biex jara x'ħajja kwista. U konfondejt. Vera kemm ara, ara. Għax fittixta. Barokka. Bis-serjetà. Mela xi ħadd li jittant għan-nies fuq l-internet biex jara x'akwista. U vera konfondejt. Ma fiex kontaf bis-serjetà. Jiġifieri vera qed nitgħallem minn għandek. Vera konfondejt għax ma tidhirx mara tiegħek inti. Le. Imma mbagħad qed kif taqbad tgħid? Għax dik bil-kej waħda u tiegħek da bil-kej. Allura bad serraħt isni rasi, imma jienu nagħmel ir-research. Kellini, għaw. Għanejdlek, vera, għatma telat li di, vera, proset. Kem kellini, hu kapilla di brezz. U vera, ikkonfondejt, għax ma tidirxtek, għed tifim. Vera, thank you. Ma tidirxtek. Insomma, jenu nfittax fuqek u għek, indunajt, kem inti mara pozittiva. Pruvaw. U proset, hej, I liked it very much. Thank you. Kellajt xaħġa fuq il-Facebook.
Quotek, kollok ħafna, tamma din laqtitni. Ħanuri jelek. Olet, ajba. I never lose, either I win or I learn. U għala li għam l-iljun ġo fija vera nu pjaċiri, nek. L-iljun ifisser ħafna jena hija. U fija messaċ dik, għax fid-dinja bli żbalji titgħallem. Ekku, ekku. Orre, u jien għalhekk nagħmel ħafna żbalji. On purpose. Qed tifhem? Għax ma joqgħod jikkoreġini, ma apposta nagħmel. Eżatt, eżatt. Apposta. Isma x'kont ħa ninsa bil-ħaq. Int ħabiba sew ta' wejja qaw. Wej minu? Wejn, wejn? Eħe. Ħabiba sew tiegħu? Hija ħafna. Jien nfittax fuq il-Facebook rajt li tratt. Eħe. U ma ħadx pjaċir, waqgħet naqa' ġelis. Għaliex? Allora jew le ma raħ il-litrat. Dak mhux hawn meħud dak il-litrat. Imma ma kontx hawn dak il-ħin inti. Inti diġà ġejt dar boħra. U dak suppost aħna open book u suppost qalli mela kelli nsib insirna f'waħdi. Ma qalli, xu? Kelli nagħmel find out jien, ma qalliex, mhux sewwa. Le veru, issa ngħidulu mela. Ma sewwa u suppost colleagues u da. U fast ninaqra biex ngħidlek il-verità u kollha. Ma ħadx pjaċir, għax darboħra missu qalli ma jaħbilix xu. X'affarijiet daw. Insomma, let's change subject. Ħan urrik naqa' video clip minn fuq Boob Tube. Fuq il-mużika. U mbagħad tgħidli naqra l-opinjoni tiegħek. Boob Tube, x'inhi? Boob Tube. Inti ġurnalista ma taf x'inhu Boob Tube. Le. Dak li tfittex fuq l-internet. YouTube. Di oħra tikkoreġini di. Le, le, sorry, għax ma fimtek, sta mhux biex nikkoreġik le ma tarax biex inkun ċerta. All right. Le, għax ifimni qatt ma mhux qiegħda fuq xi ħaġa pastaża bil-Boob Tube fis-sens. Le, dak ta' kuljum ma. Li tidħol. Jien kollox mill-Google nidħol. Unbat nikteb fil-Google. Ok. Dejjem hekk nagħmel jien. Ħan orijulek, unbat għidli l-opinjon tiegħek, ta'? Orijulna ġan, hi. Nsegwija. Nerġaw naraw. Ejwa, ġbitni. Nerġaw ilunna. Kif iskiddija minn fuq il-banketta. Maċċa t-ġilek vera di għallahu. Tajba, tajba, tajba. Jina, naqbel miegħu il-safety belt, eh? Naqbel miegħu, għax da żmien il-health and sexy f'kollox jidħol. Health and xiex. Il-ten sexy. Il-ten sexy, madof. Għaw, għalej, dak vera t-ninduk jem jien ignoranta, bis-serjeta. Ignoranta? Ja, ġi, għatma smajt bija, u basta ġurnalista, għatma smajt bija. Il-ten sexy. Issa mhux nistaqsi għadha. Issa bugilja. All right. Ħares, x'taħseb fuq dak allura li per każu bħala professional inti? Lill-pjanist iċ-ċassat, dak konna rajna simili tiegħu meta ġiet Christabel Borch. Kantant oħra. U l-istess ħan saqsik, x'taħseb li hi high pitch jew ċassat? Le, u apposta mela, dik apposta jagħmel biex idaħħaq in-nies. Biex idaħħaq, imma tajba fl-opinjoni tiegħek? Żgur li tajba. Tajba. Ifhimni qed tuża l-vuċi tilabbija biex iddaħħaq. Eżatt. Xi ġieli toġobni. Kemm huma pravi hu. Ħafna, ħafna. Vera pravi, dak hemm iktar tagħhom ta' klippijiet noqgħod narhom jien. Vera tajbin. Noqgħod nar. Imma sakek kont iġrilek vera x'tagħmel mar. Ismani, jiena fil-ħajja dejjem il-praspar dejjem ġrawli. Jiġifieri meta darba kelli kunċert kanzunetta bil-Ġermaniż u jiena bil-Ġermaniż ma nafx u nsejt il-kliem kollu. U għat issa ħajkun nibqa' dejja u bdejt sejra fix vox vajnt ajnt vajnt rojntra. Għax ma kol, għax mhux ħan jieqaf. Prova! Ma mbagħad kien hemm l-ambaxxatur Ġermani swerixtu, ġifieri. Żgur dak ħax ma fehm xejn. Titkellem ħażin jew. Mbagħad mort ngħidlu niskużajt ruħi, ġifieri jiena ara ma taħsibx il-bot minn xi ħaġa hekk, ġifieri. Fimni dejt iġri tali tinsa. It can happen to anyone, hey, hu. Ħares, rajtlek li trat u tħobbhom donnok int. Ma tigra. Kemm inħobb. Oh, tħobbhom indunajt li tħobbhom.
Dik tijak? Nishtiq. Le, mishtiqaj, dika ija edha fdzu għaw Malta, licenzjat, ta' ħabib tijaj, Chris Borch, il-ħolma tijaj ma' mux ħassieħ, ta' ġifiri, imma l-ħolma vera vera tijaj, li kiku xi darba. Ikollok tigra? Ikolli tigra jien. Għax ħajjartni, Għax jien għandi, pezz għandi, għandi kukkudrill. Għandek kukkudrill. Għandi ħanżir. Fej, għaw Malta. Il-kukkudrill qiegħed mar-raġel ħajġibu imma. Fej, għaw l-Awstralja. L-Awstralja, eh. Vera. Mbagħad għandi ħanżir għaw Malta. Għandek ħanżir. Semmej għal il-kukkudrill Snowy. Il-ħanżir Jurassic. Imma l-ħanżir, ħanżir annimali għandek, mhux ħanżir raġel jew bniedem. Le! Eh, orrajt, le, xaw minn jgħid li jitax kif jużal nies. No, no, no. Jekk tużal ċertu nies, tajdlu ħanżir tkun kompliment. Eħe. Għax il-ħnies er nice. Vera. Għal ċertu nies, Għal ċertu nies. U issa ħajjartni biex nixxi tigra. U qed tinsemmiha tajni kif. Ma jaqbilx. Laqas xejn għax dik daqs dinja. Ara, wiċċa jkun it-triplu tiegħek, litteralment. Billi imma tajni, ħelu. Ħelu, pali, semma ma jirriflettix. Ma jirriflettix illa, mela l-ħanżir Jurassic jirrifletti. Vera, u kukkudrill Snowy. Snowy, jow, le, xej, jow, ma importax, jow. Tkun karatteris. Mux gosti. U mux xek li trid tagħmel. U laqwa li kif ngħid lu jifimni. Ħares, wasalna fit-tmiem hi. Marija, vera ħadd pjaċir. Anke jiena. Thank you. Thank you lilek. U nixtieqlek ħafna u ħafna u ħafna iktar success. X'għax ixtieq li? Success. Ħafna u ħafna iktar milli għandek success. Okej, nirringrazzjak ħafna. Ok. Mela ġejna fit-tmiem tal-corner issa ġingil u mbagħad reklami. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali miegħed intaraw lil Carmenu l-ewwel nibda biex insellimlek Carmenu, grazzi li tinsab magħna u llum Anna tal-irġiel. Tal-irġiel. Is-sezzjoni tal-irġiel għand Model Elegance. Jifri jekk hemm ħafna nisa li qegħdin jarawna xorta ta' il-bulux, xi ħaġa r-raġel tagħkom, attfal tagħkom, jekk hemm ħafna irġiel li qegħdin jarawna wkoll, oqgħodu attenti għall-offerti illi ser nagħtukom fuq l-istokk tal-irġiel. Nibdew kar. Daħlu diversità blazers hekk vera ħelwin u gravajjiet. U almost plain wejn, issaw il-grizmi, sizes daw, iż-żar, jitlibsu anka għat-tfal tal-grizmi, miksel meċċara, il-lum. U dan il-ġinek karandu il- Il-patches, il-patchu. Il-patches u koll. Ed il-sbiħ u koll wejn, u dak li jkun anka jqabbel anka il-mokosine kara, tamila keġbel smart, siju, sabiħa wejn, u għemmek li jitzet tal-kuluri u koll, daw il-chinos, ed il-prezzi tajbin, u koll. Kemm din il-chinos? Dawk għal 25 euro. Chinos 25 euro, kuluri differenti u koll. Iwa, għandruhom ta' kuluri. Anka xi ħaġa fuq xi navy blue ne, kara. Ħelwin, hemm xi almost fancy wkoll. Bella. Hawnhekk qegħdin naraw aktar blazers li sses għandhom il-patch fuq il-. Tibqa' l-istess kuluri wejn. Imbagħad tista' tagħmel għalzit navy blue maħħadin. Tagħmel sabiħ ukoll u tista' tarġa' tagħmel dawn il-mokosin. Hemm ħafna mokosin ġodda bħalissa wejn. Żommum li naqrek, żommum li naqrek il-żrab enkan. Ara. Hekk huma. Ma tinsowx illi Carmenu Model Elegance jinsabu ħall-Qormi, Triq San Bastian. Kif ukoll triq turisti Boġibba, mela għandna kuluri differenti issa. Dawal kemm huwa tal-ġeventuri għat-tfal tal-Griż ma dejjali wejn. Għas-sajz iż-żar illum għaw ħafna tfal ikunu da xejn kabbari. Anka ċfuf għandna? Iwa għandna ċfuf, ingravajiet, hemm ħafna xogħol tal-akkażjonijiet bħalissa. U għedna nara ċfuf żgħar, dan xi kultant ma tkunx tista' ssib ċfuf għal jien tfal ta' 12 sena pereżempju vera. Għandkom ukoll id-dinja. Proset. Xi ħaġa fuq id-denim issa għamin ja miss fancy dik dik darba wejn. Ħelwin daħlu ħafna ġlekki fuq id-denim.
ħelwin u kol dan jibqa tila ma' U dawn il-ġlekkijiet. U tista' taqalbu hekk ukoll wejn. Jitla' Chinese kol. Eżatt, eħe. Tista' taqalbu hekk ukoll. Daw għall-light pereżempju. Eżatt, mela. Għax tixtieq xi ħaġa. Tixtieq xi ħaġa sabiħ għal dawn iż-żminijiet sajfija, ma mbagħad xi kultant xorta jkun għadu l-frisk. Eżatt, mela. Allura, allura. Frisk anke fis-sajf jisek ħadd il-ġob lejzer. Hekk huwa. Ikollok xi okkażjoni na fejn tilbes smart casual. U għal minnu over size daħlu suit ukoll wejn għal xi kulur. Dawn huma suit għal persuni oversize. Iva so għad intisimaw għand Carmenu model elegance issibu. U d-derba daħlu kollha wkoll għandhom il-maktur. Kollox mix and match wejn. Vera size sabiħ. Kompluta. U hemm fuq kuluri ċari hemm il-griża mis-sewda dik. Infakrukom il-li għand Carmenu sibu minn kollox għed intaraw l-ingrevajet, l-imkatar, ċfuf, zraben u koll, ġifri sibu minn kollox. Bix nejdunom tal-oversize daħlu nanka l-omos, il-plain stretch. Karm, l-oversize anka bu ġibba, iwa, iwa. Ok. U koll, helwin. Ġifri daw kredin jarawna forsi minna ħata fuq ta' Malta, jinn bħal Mellieħa, Xemxija, San Pawl il-Baħar, il-Mosta, jaqbel kont marru tanna ħata fuq, ġifri ta' bu ġibba. Azzat, xie omot ċekt, Dawn huma l-persuni oversize, sinjuri. Hemm il-ġinsijiet ukoll. Ħalvin ukoll. Illum qegħdin niddedikaw dan il-messaġġ promozzjonali propju għal l-irġiel f'din is-selezzjoni ta' stock ġdid li ġabilna. Tal-ġin sex biħu hemm il-ċinos tal-oversize ukoll. Anke oversize għandkom il-ċinos plus. Ħalvin. U sa jsar għal x'kobor wejn. Għax forsi jaħsbu ma jsibux kbar il-kuluri tal-moda wejn. Sajzi sanka 68 da nara. Mela, fadlina l-axħar minuta, Carmenu, għan komplu norru għom malajr aktar items. ċi diversi ta' omo stretch, nishtiq norri jilom d-dermis. Daw jissaw ma l-persuni jizar. Eda ċajni skolla d-derba u għanda l-buttuni d-dur ma wisvin għal ċi stil wejn. Vera, vera, għara, jek nara għawa. Buttuni ma differenti. ċi top soħrajn fuq il-ħajt, għara wejn. Edin xejdi tek, sbi. Mela, niddu biex nikkonkludu. Tinsawx l-istok tal-irġiel għand Carmenu Model Elegance. U hemm xi top soħrajn għal manka warajna wkoll hekk forsi jiffoka naqra hemm xi ħafna omos fitit vera ħelwin wejn. U ħudi sek għat-temp tissa qegħdin prezzaj bħala 10 euro daw il-ħudi. 10 euros biss. Iva. Is-serjetà. Hemmhekk jew printed ukoll dawn nhar. Edin ħelwin, daw il-ħoddi, sala xarew raw bis. Proset. Carmenu, wasalna biex nikkonkludu, nfakrukom u kolla xmorejni jom, xalli nori jom malaj malaj. Zraben politi għalma daw kissjut, vera ħelwin. Ġifiri anka zraben s-sibu għantem model elegance. Forsi xaħġa għalma daw. Għalma s-sibu. Edin jali għara wejn. Mela, nishtiqni ringrazzja lil Carmenu Model Elegance, tinsawx iċemplu l-aktar informazzjoni. Grazzi Carmenu. Ningrazzjak. Grazzi li kont magħna, grazzi Model Elegance. Ibat SMS bismek u kol jomok fuq 50615013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirbaħsa u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela jiena sa dan it-tant dħalt lura fil-kċina, tħaqna daħka wkoll grazzi għal Agnes, tivvin tagħhom li di Agnes, eh? Issa nkellem il-Marija Muska tu nieħdu il-reaction. Il-reazzjoni tagħha tajjeb. All right. Dumna li qegħdin hawnhekk, ta'? All right, sieħbi. All right. Qed il-life, ta'? Ok. Ejja, se nagħmlu. Mela. Hu da easy. Ejja. Bħal Irlandiżi, ma. Ejja. Ajba. Mela, hawnhekk għandi l-laħam. Għollejtlu biex jirridjusja da wara sa tew nofse tek-tek. U fl-aħħar naqra tfajt il-patata mollija, għallejta xejn ħajja. Wara sa tew nofse tek-tek ħana mela ċara għax kienet tek-tek minn qabel, all right? Mbagħad ħajn tfajt il-patata għall-aħħar jisu 15 minutes, ħata malgama ma' sos u mal-laħam imma mhux tiġi mmaxxjata jew tiġi toma ta' jkollok toma tal-patata, mbagħad toma tas-sos u toma tal-laħam mhux kollox l-istess toma. Mela, ħatwarina kif namlu s-soppa? Is-soppa dawn lesta. Lesta u xek? Mela, intallaw
kutxarun entallaw joplat, ek? Da' xej patata, da' xej kabocci? Il-patata ħallejt jisa sħiħa, mek? ħallija, ħallejt il-patata sħiħa. Għawnek għandi l-ewel. Il-bejken nasib ħadu zaħflok il-krotons. Għazati. Daw ma ingredienti irlandizi, u patata, kabocci, bacon, karotti. Fakru kom il-dak jedin tanaw, jasoppa tal-kabocci u bacon irlandiz. Għandek zon 100 gramma bacon, 50 gramma patata, nofs kabocċa, 150 ml stok ta' t-tġiġa, 50 gramma arabali, xwawar friski melħu bżar, zejtu butira l-għalju zidna tew ma' u basla, tajjeb. U dikija il-soppa. Għamilt il-kabocċi, għawnek għandi il-kabocċi li b-bejkjajt. U għamna il-bejken fil-wicċu. Għana raw il-plat finali. Immur kiku tajet għamil drizzil olive oil mi għu. Imma mbatt ma jibqax irlandiz. Alright, għax aħna l-lum. L-lum ta' St. Patrick's. Mux li konkludu l-program issa, emmek għedin taraw l-ingredienti illi għandkom bżon, ħalli kolkom ċans li tikbuħom, 100 gramma bacon, 50 gramma patata, nofs kabocċa, 150 ml stok ta' t-tġiġa, 50 gramma arabali, xwawar friski melħu bżar, zejtu butira l-qali. Imma nerġaw naraw naqra l-plat finali u naħseb illi qabel is-sold, naħseb illi ħaqqu applaus, Sebastian Proset, Sebastian. Thank you very much. Naqrajdejkom l-aħwa, naqrajdejkom, naqrajdejkom. Ej, audienza, audienza, audienza. Tijom. Ma vera, sabiħa l-prezentazzjoni. Issa f'lej l-axħar naraw iktar, tajjeb? Għawnek għandi l-glaze carrot li għamilt bit-sokkor il-butir. Zommom li naqrek fuq dik il-kamera. Alright? Mela, ħa naqra xi kummenti li deħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Lilian Kamilera għaltilna bonġu żbieħ, grazzi Lilian. Marija Mizzi għamletilna dak il-pupu l-qalb. Rita Buġeja bonġu żbieħ, good day all, lovely Agnes. U ħafna bows, mill-spiter għamletilna dawk iż-żewġ pupi fuq il-banku bil-qlub. Marika Xikluna to all of you, especially Agnes. Għamlinna dawk il-frifet, u have a great weekend. Doris Portelli bonġu li kulħadd proset tal-programm, ħadd gost nisma' lil-Marija. U kantanta tajba. Lorraine Gerada, bonġwejn, Agnes Maria u l-Kok, proset tal-programm il-ġimma tajba l-kulħat. Stefania Mizzi, bonġwejn u Agnes u l-Kru, Twani Anna, bonġu l-kulħat, Paula Farrugia, nselmilkom kolla unajt xelow l-Maria Muscat, Yvette Hennedy, bonġu l-kom u l-Kru kollu, proset kbira l-Maria Vera, nammira kuħafna bërst. Dini Akulina, bonġu l-kulħat, Anna Kakija, bonġwejn u Maria, nammira kħafna, proset tal-programm. Monika Gallia, bonġu, Rose Tanti, bonġu l-Wayne, Agnes Sebastian Endol, Maria Ija Mara Sabiħa minn barra u ġewwa u kantanta eċċellenti u tlet bowsiet. Doris Mikallef, l-aqwa nies fuq il-wan, proset. Aktar kummenti naqrawhom aktar tard ukoll għaliex se jmorru għax il-ħdax neqsin kwart kważi, tajjeb, ħammorru għal ftit riklami, vera ftit riklami. Mbagħad inkomplu ma' Maria Muscat sa dan it-tant li kellet isir, ħalli mbagħad fl-aħħar niklu xi ħaġa flimkien, dalwaqt ikollna wkoll Espresso Notice Board, ħafna u ħafna attivitajiet illi aħna niġbruhom kollha fil-feature Espresso Notice Board preparat tant tajjeb minn Dorian Zara u narawh minn hawn ftit tal-ħin ieħor, però għalissa ftit riklami. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Benefit from our low season rates this winter and visit Sicily with Virtu Ferries. Prices starting from 75 euro per person. Light vehicles, 80 euro. Kids, go free. Go for it. Terms and conditions apply.
Kreditu b'xejn ma' rettax fon. Kull min jaqleb rettax fon jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn bid-din in-numri. Iżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' rettax fon. Keep in touch with rettax fon. Termini u kundizzjonijiet japplikaw. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddaf waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence of Hostery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence of Hostery. Tużax detergenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence of Hostery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511. Mela, jiena rġajt ħadd posti. Jiena għad net tipprova nirkupra mill-intervista. Ta' hekk inhiss. Għax da siġġu minn ċedjula, għax jien naqra corner tgħid. Allura ċedjula għall-corner tagħha. Mela, Marija, ħa nibda billi norik naqra dan ir-ritratt. Tajjeb ħares naqra lejn il-monitor. Dawn huma il-ġenituri tiegħek. Ekku. Fit-tieċ tagħhom. Illum sfortunatament it-tnejn neqsin. Jien nara kont tixbaħ ħafna lill-mama naqblu. Ħafna. Jekk anke hekk il-bira kont nagħmel nfittxu ritratt u hekk l-Andrea l-mara hekk qed tilgħat li l-aħwa kien kienet tixbaħ il-mama. Naqblu ġifieri li jsibħ ħafna mal-papa. Ma mill-papa hekk għandek xi karatteristiċi. Ħafna. Law għana t-il-karnaġġon tijaj tal-papa u għajnija. Nek ħafna zaħre. U ċajta, l-element ċajta minn għandu, ġifiri. Uħin kollu kien jċajta. Fil-ma Agnes semmejt naqra prasper fostom din tal-kanzunetta ġermaniza. U inti naf li tagħmel prasper u. Ta' vera. U ġili toħolqu, ta' toħolqu. Inkredibbli, mamma wis, żejjed. Għajmi qasni għaf hekk ngħidlek. Ħa nfakrek f'prasbura li għamilt milux. Tajjeb ħanu rik naqra dan ir-ritratt li jmiss. Nistgħu. Oh, naf xatur mistqija. Ħa naraw naqra, ebbu. Milux il-bist. Zarbuna mod. U zarbuna mod ieħor. Tal-biża. Jien konċol ta' s-sitta ta' filgħodu. U meta nkun hekk nitlaq mid-dar qisu xi l-ħamsa u kwart. Għax jiena ma tantx norqod inqum kmieni, allura mbagħad biex żgur ma nagħmel storbju fid-dar ħalli ma nqajjem il-ħadd. Kif inkun lesta nparpar il-barra biex ma nagħmel. Ġifi mort hekk ix-xogħol. Mort hekk ix-xogħol. U jien inħalli żraben barra fejn il-bieb u fil-ħamsa u kwart kien għadu dlam. U biex tax-xaqa biex inħaffef u biex ma nagħmel storbju biex anke l-bieb ġieli pereżempju iktar ma rridx nagħmel storbju jew inwaqqa' xi ħaġa qabel noħroġ jew nibqa' dieħla ġo x'imkien. Allura biex nittara isna ħallil noħroġ mid-dar hekk. Dan milux. Xi tliet ġimgħat ilu. Nagħlaq il-bieb kelli żraben u biex inħaffef qbadtu l-biss u tlaqt. U mbagħad nitla' fil-lift tax-xogħol u hemm indunajtat dak xi.
U literalment, ta' kien ħajtina ħasħazina, ta' xilbist. U t-laħ, essa, u għed naħdem nifimni f-post, l-ar-post ħanajdlek, għax l-ar-post ma tkun post ta' xandir, għax ħajarak kullħat, ħajarak bik kullħat, għatmeraħi. Għamela bata minn ta' tajt, għatellajta fuq Facebook. Għatmeraħi għajan tellaħa fuq Facebook ma' l-ewel, għax għattista niprofa n-nħeba, kullħat ta' xe. U ma kiena wahda għal tinti għaw miskin għandek disabilita, għattila li għattilax għawat t-izraben, għattila li għaw toħroċi, għattila li għattila xħad zbal. Ifimni, ħafna kummenti u tal-bizza. Għana għara spunt minn dan. ħafna drabi ġili kunem kampanji li għajmu kuxjenza, awareness fuq ċertu situazzjonijiet. Per eżempju, nari tlieta u World Down Syndrome's Day. Sewa. U dita bil-maqlub hija xi ħaġa li tqajjem iktar kuxjenza fuq din il-ġurnata. Pereżempju, nhar it-tlieta huwa tajjeb li tilbes kalzetti kuluriti differenti. Eżempju, naf nilbes kalzetta blu, kalzetta safra. U tagħmilha biskop biex inti qishek qed tqajjem iktar kuxjenza fuq din il-ġurnata nhar it-tlieta hija World Down Syndrome's Day. Jifittex fuqha ġifieri xi kultant. Inti għamilta, mux b'avventura, ma' ek, bizbal, u bat bċajta. Imma daw l-affarijiet ġilu jiservu biex. U għalli l-footballers jamlu ek u koll. Għalli biex jekkun slaw, imma ħarajt. Mela, għalli ġemġu murin bidder, ħarajt. Għandek zawx t-tfal kif semmit Agnes. Għalli saqsik mis-soqsija. Bejn il-xol, bejn il-kant, taħdem ħinijiet t-twal, dak kull li tagħmel fix-xandir. Kif jirnexxi lek tkun l-aħjarhom għal uliedek? Darba smajtek tgħid li inti taħdem u tistinka biex tagħti lil uliedek kollox, speċjalment imħabba u attenzjoni. Mistoqsija diffiċli ħafna li għamiltli, għaliex ikun hemm drabi fejn ma nħossniex li nkunhom tajba biżejjed. Ma kif tikklassifika li tkun għax jekk inti qed taħdem u qed taħdem għal uliedek? Jissa jkun li mbagħad inti tistess tgħid li minħabba x-xogħol. Pero t-tfal ma jifhmuhiex dik li meta tmur għax-xogħol. Jiġifieri wina waħda għandha 7 u waħda għandha 11. Għaliex li għandha 7 xorta nara kif qabel tmur l-iskola tgħidlilhom xogħol u inti uff. Qed tifhem jiġifieri jafu li timur għax-xogħol biex inġib il-flus lejn id-dar. Imma jiġifieri dik ibsa. Jiġifieri pereżempju jien ġieli niġi x-xogħol wara 11 ta' bil-lejl. Ma jkollix ċans nara l-homework u. Imma mbagħad li kien liħor tiddedika ħall-imħabba ta' vera u attenzjoni. Le, ġifieri aħna anke pereżempju ngħidu t-talba qabel norqdu u jekk ma nkunx qiegħda magħhom id-dar dak il-ħin jekk ninserta xogħol tal-11 ta' bil-lejl ngħidu t-talba fuq it-telefon. Ġifieri għax dik huwa momenti importanti ħafna lina, ġifieri. Semmejna x-xogħol. Ix-xogħol tiegħek għal dawn l-aħħar snin dejjem kien xogħol pubbliku li jiede. Jina fuq One, TVM, mal-President ta' Malta, mal-Ministru George Vella, ġifir dejjem kien flajn ta' nies. Jien qisnek bniedma li ma tiddejax tieħu riskju, ġifri jekk ikun hemm opportunità ma tiddejax tevalwa u toħodha. Nevalwa, nara jekk nistax nagħmilha. U niprofa dejjem meta nieħu xi responsabilità, jew ħanagħmilha 100% u nkella ma nidħolx għaliha. Lil mix-xogħol pubbliku li ħafna jafuk fih. Kif qed ngħid, ġifier dal-aħħar snin dejjem in-nies jafu x'qed tagħmel. X'kien l-ewwel xogħol tiegħek? Jien dejjem fix-xandir, ma dejjem? Qatt ma għamilx jien naf xi summer job jew xi part-time. Fil-fatt qatt ma nista' ninsa provajt inkun waitress. Meta kont iżgħar? U mnalla ta' ġifieri ġara li ġara. Kien qalli biex nilbes, ma kienx qalli li rid nilbes l-uniformi ħsibtu trial day. U da kien għajat mi għallin ċilbis te. Mur dil-kwes u l-bax. Ma tlix. Għalli mur erġa biddel un bat ma mor ċnura. Mur tatta partit biddel ma mor ċnura. Ma mor ċnura, le, mux il-xolti għaj. Mux il-xolti għaj. Jifir bija dejjem fil-xandir jow, ek? Dejjem fil-xandir. Il-laħwina, tajjeb. Marija tippjana jow le? Iġifiri, kiju jkollin staqsi kellum 17 ta' Marzu 2017, xekk għandek xaħġa fil-pipeline, għandek xaħġa li jgħet tippjana, għandek xaħġa li fil-ħajja pubblika, mux personali, jinn nafat rridu nisimgħu dwarha? Ara, mill-aspett ta' kant, beħsiebni nibqa' għaddejja, ġifieri pereżempju bħalissa għaddejja produzzjoni oħra, ta' kanzunetta ġdida oħra, ma' Siprien, Kassar, u video, ġifieri dawk jibqgħu għaddejja. Issa meta jkun il-waqt u meta jkolli biżejjed appoġġ finanzjarju biex tista' tifhem irrid nagħmel kunċert kbir, ħafna. Però dak
jisir meta nkun ċerta li se jkun kbir. Jiena l-aħħar wieħed għamiltu ma kont pregnant. Kont pregnant Balixa, niftakar kelli sitxur tqala. Issa, irrid ikun aħjar ħafna ħafna aħjar minn dak. Irridu spettakolari, grandjuż. Nawgurawni. Jalla jasal dak il-jum li tgħidli ċempli tgħidli wieħed nisib tkellem fuq il-kunċert. Hekk li tgħid mort u ħadd pjaċir. Mela l-aħħar minuta miegħek aħna nagħmluha bil-fast questions. Okej. Tajjeb. Jista' jkun hemm naqra uħud minnhom diffiċli però nitolbok it-tieni għażla toqgħod tidulli mal-lewża tajjeb. All right, nafli inti. Eżatt. Marija Muscat issa. Jew Marija Muscat ta' 10 snin ilu. Issa. Sija f'recording studio jew sija fil-kamra tal-aħbarijiet. Sija fil-kamra tal-aħbarijiet. Kejk ta' ċikkolata jew salet ta' t-tiġiġ. Kejk ta' ċikkolata. Ġurnata xemx jew ġurnata xita' urat. Ġurnata xemx. Ġurnata xemx. Ħarġa pitrata minn fuq s-isfel jew ħarġa casual u bla make-up. Ħarġa casual u bla make-up. Messaġġ tradizzjonali jew ġifri SMS jew messaġġ fuq Facebook. Messaġġ tradizzjonali. Zbukkata jew kelma tqisa. Zbukkata. Barbecue jew piknik. Barbecue. Sajfija donna, kemm hija inti. Taxtina mhux ma wissu twelid. Tmur tara teatru tara rappreżentazzjoni, pereżempju naf xi musical jew xi play, jew id-dar tara film tajjeb. Musicals inħobbhom, ma ngħidlek musical. Din semmejt ftit kunċert ġdid, ġifri kunċert tajjeb, jew finalista fil-Malta Eurovision. Kunċert ġdid. Kunċert ġdid. Nawgurawlek. Grazzi. Grazzi Marija li kont magħna, vera ħadd pjaċir lilhom ġejt magħna. Nassigurak li kont ili nistenna biex niġi għal minndu tajt nid-data u vera ħadd pjaċir u proset għax għandek programm vera mħawwar b'kollox. Grazzi minn qalbi. Napprezza ħafna. U fuq kollox anke napprezza l-biberija tiegħek jiġifieri l-pożittività li għandek. Issa ħammorru għall-espresso notice board tajb u mbagħad ftit riklami xejk Peter. Messaġġ promozzjoni ta' Alan ta' Top Brands u mbagħad niġu biex grazzi ħafna. Nippranzaw kif tgħidha. Inti taf li niddjaqni jkoll imma ħan ikolha biex m'ankunx ksir. Ħadd ikol ftit, ħadd ikol ftit. Grazzi Marija, vera nieħdu pjaċir fil-kumpanija tiegħek mela ħa naraw l-attivitajiet li aħna ġbarna waqt espresso notice board. St. Patrick's Day fil-Floriana il-ħadd 16 ta' Marzu minn nofsinhar il-qudiem b'isem ta' Klinsman, Novell, The Crowns, Ozean Band u artisti oħra. Ser ikun hemm parata, ikel, xorb u werja apposta b'attivitajiet tat-tfal. Il-Kummissjoni Banda Soċjetà Mużikali Bellant taż-Żejtun se jorganizzaw quiz dwar il-kult tal-ġimgħa l-kbira is-Sibt 25 ta' Marzu fil-każin tal-istess soċjetà. Għar-reġistrazzjoni kkuntattjaw lil Mario Sejkel fuq 99 44 36 42. Teatru Astra bil-kollaborazzjoni ta' Studio 18 ser itellu l-musical Evita is-Sibt 25 ta' Marzu u l-ġimgħa 31 ta' Marzu fit-Teatru Astra ir-Rabat Għawdex. Irish Short Film Festival organizzata minn Euro Media Forum is-Sibt l-1 ta' April f'Salesian Theater ta' Sliema. The Valletta Second Hand Boat Show mill-ġimgħa 31 ta' Marzu sal-ħadd 2 ta' April f'Dock 1 Bormla it-tħul u għabxejn. Festa frawli il-ħadd 2 ta' April fl-imġar. Kull min ser jattendi ser igawdi minn frawli friska tal-imġar. Ikel, xorb u ħellu maħdum mill-frawli. Ser ikun hemm servizz ta' park and ride minn tqali. Il-Festival tal-Ktieb imtlam il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb mit 3-4 ta' April sal-ħamis 6 ta' April fil-kampus tal-Università. Il-ftuħ mill-10 ta' filgħodu sa 3 ta' wara nofsinhar u mill-5 ta' wara nofsinhar sa tard fil-għaxija. Ser naddu issa għall-attivitajiet relatati mal-ġimgħa mqazza. Minint dram tal-passjoni fuq kidba ta' Renzo Bonello mill-ġimgħa 31 ta' Marzu sal-ħadd 2 ta' April fid-Domus iż-Żejtun. Il-kumpanija Teatru Rjal ser ittella Jesus Christ Superstar is-Sibt l-1 ta' April u l-ħadd 2 ta' April fit-Teatru Istitut Kattoliku il-Furjana. Tristis Est Anima Mia, kunċert ta' mużika sagra mis-Soċjetà fil-Armonika l-Unjoni, is-Sibt l-1 ta' Marzu fil-Knisja Parrokjali ta' Sant'Andrija, Ħalluqa. Fidem, dram tal-passjoni imtella mill-Vgura Pageant Group bil-kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-Vgura, is-Sibt l-1 ta' April u l-ħadd 3 ta' April fl-Iskola Primarja tal-Vgura.
Bronk Productions ser itellu id-dram Ġuda, traditur jew it-tradut fuq kitba u direzzjoni ta' Pier Bonello, is-Sibt l-1 ta' April u l-Ħadd 2 ta' April fit-Teatru tal-Mkast Kordin. Lacrimej, oratorju ta' mużika sagra mill-Laqda Mużikali San Giuseppe il-Kalkara, il-Ħadd 2 ta' April fl-10:30 ta' filgħodu fil-Kappella ta' Santissimu Salvatur. Ġabata u wirja tal-ġimgħa l-kbira organizzata mill-Kumitat Festi Esterni ta' Santa Venera mill-Ħadd 2 ta' April sa nhar il-ġimgħa l-kbira fiċ-ċentru parrokjali ta' Santa Venera. Ecce Uomo wirja tal-ġimgħa l-kbira organizzata minn Jurgen Kamilleri. Il-wirja ser tiftaħ il-Ħadd 2 ta' April fil-5 ta' Wara nofsinhar fejn ser tkun uffiċjalment inawgurata minn Monsinjur Isqof Emeritus Paolo Cremona. Il-wirja tibqa' miftuħa sa nhar il-ġimgħa l-kbira sa nofsinhar. Inaugurazzjoni ta' vara ġdida li tirrappreżenta lil Ġesù Flort tal-Ġetsemani mill-artisti Alfred Kamilleri Kawki u Aaron Kamilleri Kawki b'Akkademja Mużikali it-tlieta 4 ta' April fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalaxa. Mitbatija sal-Glorja wirja ta' modelli ta' knisja, settijiet ta' statwi, kurċifissi, pitturi u kwadru kbir magħmuli mill-laġin. Din il-wirja miftuħa mit-tlieta 4 ta' April sal-ġimgħa l-kbira fil-każin tal-Laqda Mużikali u Soċjali Madonna tal-Karbnu il-Fgura. Kollox mitmum wirja ta' arti sagra mill-Laqda Mużikali Marija Bambina Banda Viktorja tan-Naxxar, ftuħ mill-erba 5 ta' April sal-Għajt il-Kbir. Kurċifiksus, programm ta' marċi funebri mill-banda Anici fil-Knisja tal-Vittorja ħal-Qormi l-erba 5 ta' April fis-7 ta' filgħaxija. Kunċert ta' marċi funebri mill-banda San Giorgio Martri l-erba 5 ta' April fis-7:30 ta' filgħaxija fil-każin tal-istess soċjetà. Il-kunċert ser ikun taħt id-direzzjoni ta' Sur Mast Arċibald Mizzi. Jekk tixtiequ li nsemmu l-attività tiegħek, ibgħatilna email bil-poster u d-dettalji fuq espresso@one.com.mt. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejja għandi lil Alan Gatt u lil Priscilla Falson u flimkien magħhom ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar okkażjonijiet speċjali għal dawn iż-żminijiet. Allura jekk intom għandkom xi okkażjoni speċjali fosshom xi tieġ, allura għodu attenti għal dan il-messaġġ promozzjonali Alan. Wien li qegħdin nagħmlu qed nagħmlu consultation b'xejn kemm jiena u kemm anke min-naħa tal-makeup, Priscilla jiena qed tippreżenta in-naħa tax-xar u Priscilla qed tippreżenta n-naħa tal-makeup, qegħdin nagħmlu konsultazzjoni b'xejn ilha ħafna din jiżolbuna jekk inkomx tagħmlu consultations b'xejn u bdejna din is-sistema qed nagħmlu consultation b'xejn qegħdin noffru pakkett speċjali għal ġranet li jkunu speċjali għall-individwi u propju ix-xewqa tagħna hija li kemm jista' jkun nagħmlu dik il-ġurnata speċjali. Ġifra kux nifhem tajb bħal anke telespettaturi jifmu. Jekk pereżempju nser niżżewweġ, tajjeb, jew anke lejn naf bħalissa din jarawna xi ġenituri jgħidu ara x'in ħaj żewġ lit-tifel, ħadd iżżewġ lit-tifla pereżempju, jistgħu ċemplulkom. Tajjeb fuq in-numri li qegħdin jaraw fuq l-iskrin. U jiġu jiltaqgħu magħkom. Qed ngħid tajjeb, mela ma Alan fuq xar, ma Priscilla fuq makeup. Mela x'se jsir f'din il-konsultazzjoni, Priscilla? Dak li jkun aħna naraw eżatt xi jixtiequ, l-ewwel nett anke bħala naraw l-iskin tagħhom fuq makeup speċjalment jekk għandhom xi bżonn xi treatments qabel. U għalhekk il-consultation għalhekk isiru. Ġifieri, importanti ħafna li niċċemplu mela jekk għandkom xi tieġ jew anke xi okkażjoni oħra, ħalli jekk ovvjament mill-lat ta' makeup, mill-lat ta' żbuħijiet li tibdew tippreparaw jibdew jippreparaw. Mill-lat ta' konsultazzjoni tax-xar Alan dak li jkun jissa anke jagħti xi idea u jibda jitkellem miegħek. Li għamilna wejn anke warajna għandna team, kemm Priscilla u kemm jiena. It-tnejn li aħna għandna team illi huma nies oħra professjonali, jiena miegħi għandi Taljana wkoll illi hija stilista li kienet taħdem fuq tiġijiet ġewwa l-Italja u din qiegħda taħdem magħna Malta biex inkomplu inkabru s-suċċessi tagħna. L-interess tagħna huwa li dakinhar nagħtu il-private anke għandna posta li huwa privat kemm għall-makeup u kif ukoll għax-xar, jiġifieri min ħajamel kemm xar u kemm il-makeup mhux ħajkun man-nies, ħajkollu apposta salon li huwa reservat għalih. L-aħwin, jiġifieri pereżempju jinna fil-bridal team pereżempju jista' jiġi hemmhekk għandek salon privat, jiġifieri. Qegħdin noffru wkoll is-servizz li jistgħu anke jieħdu tip ta' fotografija
fejn aħna ħanaħdmu, ġifieri huma xi ħaġa llum dieħla l-Italja hija xi ħaġa famuża li l-bride tieħu behind the scenes. Tieħu l-bride minn filgħodu, hija xi ħaġa interessanti wkoll. Qegħdin nofru wkoll li anke morru fid-djar, aħna morru fid-djar bħala hairdressing żgur għall-final ta' ċis biex illibsu l-korona, llibsu l-mant, l-aħħar ta' ċis, u anke mit-tim tal-makeup qegħdin nofru li anke qegħdin naħdmu ġewwa d-djar. Servizz kompluti da. Ġifieri mill-bidu sal-aħħar, Priscilla, vera, ġifieri importanti ħafna li telespettaturi tagħna iċemplu, meta ħajċemplu nassum li ser jagħmlu appuntamentu xi. Konsentrazzjoni hija b'xejn, daw wieħed mhux bil-forsi li jibbukkja, hemm min anke qed jiġi għandu l-hairdresser tiegħu għandu l-makeup artist tiegħu forsi qed jiġi għall-idejat, għaliex forsi hu mdorri jaħdem xi ħadd tal-familja li aħna mhux ħallu moħħ li jaħdem bihom imma għall-inqas jiġi konsulta. U dan jipprova minn hemmhekk jieħu l-aħjar avvanzi li hu jista', jiġu niftakru din hija ġurnata speċjali u hija sabiħa li nagħmluha speċjali għall-individwu. Mela għalhekk inaqdu bħala tim, importanti ħafna li intom it-telespettaturi tagħna anke kien din taraw dan il-messaġġ promozzjonali fuq Facebook, iċċemplu lil-Alan, lill-Priscilla, iċċemplu n-numru li din taraw fuq l-iskrin kull ma tridu tagħmlu li ċemplu tagħmlu appuntament. Ikolkom konsultazzjoni b'xejn minn Alan fejn jidħol ix-xar u t-tim tiegħu, Priscilla fejn jidħol il-makeup u t-tim tagħha għalikom għal dik l-okkażjoni speċjali. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbassa u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Uħbib, aħna wasalna għat-tmim tal-programm tagħna u ġbarna madwar il-mejda flimkien mal-missidna speċjali tagħna Marija Muscata għax għandna tal-ikel Marija. Ħallina ħaġġ xi ħaġa x'qtiltuni. Hemmhekk fejn qed naraw x'għandira dirett, ejdu li naqra. Dublin. Jiena ħsibt li ħa nara kull imkien aħdar Dublin dalgħodu. Il-Bartu. Hemmhekk qed insija warajna u x'hekk jiġifieri hemmhekk l-10 u 8 minuti hawn Maltu mal-11 u 8 minuti dik x'għandira diretta grazzi għal Skyline Webcams. Ħbieb, wasana fit-tmim tal-programm Espresso għallum il-ġimgħa, però bħal ma nagħmlu dejjem nirringrazzjaw in-nies tagħna, jiena nixtieq nirringrazzja lill-Optika, għan-noċċalijiet tiegħi, grazzi wkoll lil Davide Zenti, kun se neħel, Davide Zenti ta' Zabbarrot il-Fgura u Velerot Birkirkara, u l-barbir tiegħi Jacob, grazzi lill-Antonius Barber Shop ta' Ħalbalzan. Nibdew bir-ringrazzjamenti tiegħek Agnes, ħanibda jiena bħal ma nagħmel dejjem nirringrazzja lil Maruska minn The Acting Learning Station. Tallimni nir-reċta. Mixin fi reċta. Isma, dik it-tfal propja tallem ta' ma mi għaj tamel exception. Ejja, Rouge. Rouge. Jien it-tela. Josephine, tamilli Dwiefe. Gosti. Gosti, t-tin il-ħwejja, Charmaine. U Maris, Herek Station, Stol Deception. Nikon ċempil tila l-Marus, kettila billi pjaċir għabel tiġi għawrek, Agnes. Kettila li ma naqra. Ma marċ naqrit, ma marċ naqrit. Jina tiġonu f'nirriħ xaħi. Għamlet exception, għax it-tfal tal-lem. Bib, il-11 u 9 minuti, għawnek id-din taraw il-titli, dak kif is-seli wasalna fit-tmim tal-programm. Però qabel, sebex jien issa b'mod uffiċjali għax aħna nagħmlu jispjegalek li kell illi tista' tiekol illum. Mela għandna il-ribaj. Il-ribaj li brejzi għajna ġo l-ġu tal-bifu stout birra irlandiża, St. Patrick's, u għarna xijajnija bil-karotti, bil-patata u bil-għamilt il-kapoċċi u kollu l-bejken. Għandna ingredienti kollu irlandiżi u anka l-kuluri. Tara jisa l-bandira irlandiża, unek għanna l-kontur. Il-patata, il-kuluri, kuluri irlandiżi u koll. Il-bandira tal-Irlanda. Mbagħad għandna s-soppa li orejna aktar kmini tiġa orejni ma nerġa' narawha. Dik li prejt għajt qabel, hawnhekk għandna verżjoni oħra tar-ribaj. Mela hemmhekk qadmet naraw is-soppa, hawnhekk għandna verżjoni oħra tar-ribaj, the small version di għalija tajjeb. Hekk huwa. U mbagħad għandna s-soppa finali din naħara ħajorija. Tista' tipplejtja. Hekk huwa.
ġobba u l-fimt biex t-podġija fuq il-mejda u jaqsmu bejnietom, kullħat jikol kamera. Ħanamlu eccezzjoni lill-kamera persin si tilqu jdejhom minn fuq il-kamera u natu applaus mistħok Marija lill-Sebastian minn di Compass Lounge ta' Trittori ta' Slima. Marija, kummenti finali tiegħek, grazzi li ġejt magħna. Lejla, grazzi lilkom li da, grazzi ħafna li għalkemm ma nħobx nikol, però qed tibtejnuni biex inżomm in-nutrizzjoni tiegħi ħalli nżid ftit fil-pis għax għandi bżonn għax qiegħda żaqqi madari imma nirrigrazzjakom li vera ħadd piċir. Kien bil-ħelwa Marija. Agnes. Anti għall-pjanta hu. F'idejk, ma aħna jkun xejn ta' rigali. Ħafna ħelwa. Mux ħażin, ħansemmi Agnes Study. Mela, mela, mela. Għandek pjanta grazzi għal Kallus Garden Center. Issa bħalma nagħmlu tradizzjoni tagħna malaj sabiex nżomm naqra dawn. Issa, grazzi għal Agenda Bookshop. Għandek dal-ktieb li jażlu ħapposta lik. Happiness aqra li found in the most unexpected places. Għalix bil-kontra minn istax naqra dalek tajdek. Dak huwa għali grazzi għal Agenda Bookshop. Issa, u bħalma nagħmlu dejjem grazzi għal Jana, grazzi għal Chic Craft Studio, nirringrazzi għal Jana u bħalma nagħmel dejjem insellem għat-tifel tagħha Jack li jkun qed jistenna t-tislija. Ara di xini ħelwa tkun rigal personalizzat. Aqra li naqra. Ara xi ġwieħ. Tat-twiefet, eżatt. Because life is a beautiful thing and there is so much to smile about. Barokka! Thank you! Nikem, napprezzaw jek tamela fejn il-dibta barra. Tajjeb ħalli kull daħla u ħarġa tiftaqa li ġejt espresso. Thank you ħafna. Grazzi. Taħħa toqtejt ilhom fejn waħlu għom in-nies il-regali. Fejn tittamela tinta ċmiħax. Tindaħax, forsi tittamela fil-kċina. Forsi tittamela ġbija bħala. Forsi tittamela fil-karozza. Grazzi Jana, grazzi Chic Craft Studio li għamluna daw ir-rigali personalizzati. Ħbib wasalna fit tmim ta' espresso. Nawguralkom il-ġurnata tajba. Happy weekend. Nil-tawna rit-nejli ġej fit-disa u nofs. Ciao.